Il-Biblioteka Nazzjonali qed tospita Created to Inspire, serje ta' taħdidiet dwar l-istorja tal-arti f'pajjiżna. F'din ir-rokna nagħtu titwila lill-biblioteka u nwaslulkom tarif dwar dawn it-taħdidiet li dħul għalihom huwa b'xejn. Din is-serje hija l-ħames waħda minn sensiela ta' public lectures li qegħdin intellaw din is-sena ġbejn 2022-2023. Din id-darba għażilna li nitkellmu dwar is-suġġett tal-arti kif ukoll anki aspetti dwar il-konservazzjoni tal-arti li nsibu f'Malta. Din is-serje ta' lectures ħatkun qed tinkludi 8 public lectures li ħajkunu bejn Novembru u Ġunju ta' din is-sena. Fil-fatt ġa saru żewġ taħdidiet minnhom. L-ewwel waħda kienet titkellem dwar l-arti tal-pittur Caravaggio mill-professur Kici Berras u anki mbagħad f'Diċembru rajna wkoll aspetti ieħor ta' arti tal-perjodu Ingliż fis-seklu 19 fuq album li hawn ġewwa l-biblioteka tal-Gvernatur Ponsombi. Fil-taħdidiet li jmiss ħanaraw ukoll aspetti ta' arti oħra u engravings u prints differenti bħal illuminated manuscripts li nsibu wkoll hawnhekk ġewwa l-biblioteka u anki lecture oħra ta' Dr. Teresa Vella ħarsu lejn il-pitturi li hawn fis-sala hawnhekk xi wħud mill-pitturi li hawn fis-sala hawnhekk ġewwa l-biblioteka. Il-taħdida li jmiss fil-fatt hija dik li semmejt dwar l-illuminated manuscripts li ħadd tkun minn Dr. Martina Caruana fl-20 ta' dan ix-xahar. Il-lectures ta' din is-serje isiru skont id-dati fil-programm li għandna anke wieħed jista' jakkwista mill-biblioteka jew fil-Facebook page tal-Biblioteka Nazzjonali. It-taħdida tibda dejjem fis-6:30 u hija miftuħa għall-pubbliku ġenerali. Fl-aħħar tal-programm fl-aħħar tas-serje mbagħad il-lectures li jingħataw jinġabru f'papers mill-esperti differenti li jkunu taw dawk il-lectures u joħorġu f'pubblikazzjoni editjata mill-Malta Libraries.